Dan għaddu biss il-bidu, hekk kif iridu naraw dak li jifridna u jkollna laqda nazzjonali f'pajjiżna. Dan intqal mill-President ta' Malta George Vella meta indirizza l-konferenza laqda nazzjonali li saret is-sibt fil-Palazz Verdala. Il-President qal kif l-ewwel pass tal-konferenza għandu jkun li jiġi elenkat dak li jifridna u t-tieni pass huwa li niġġieldu dawn l-isfidi. Diskors skiet, il-President qal kif fuq il-midja soċjali ħafna tilfu rispett lejn xulxin b'kummenti dispreġġattivi. Jien għamilt enfasi enormi fuq l-edukazzjoni għaliex nemmen illi nistgħu nibdew bit-tfal tagħna kien hemm minn qal jkun hemm tagħlim soċjali, jkun hemm l-etika, jkun hemm ħafna affarijiet. Importanti li t-tfal tagħna nibdew fl-iskola parti il-valuri bħal-etika anki nibdew nitfgħu fihom ir-rispett lejn dak issa ħalli niddiskutu x'infissru meta ngħidu nazzjon, ma ngħidu identità nazzjonali, imma nibdew ndaħħluhom ġo rashom li huma jappartjenu għal din il-komunità li aħna nsejħu aħna Maltin. Fost is-suġġetti diskussi kien hemm l-ambjent, ix-xandir u s-saltna ta' dritt. Waqt l-istess konferenza tkellmu persuni minn kull sfera tas-soċjetà, fosthom il-prorettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Carmen Sammut, li tkellmet dwar il-lingwaġġ użat fuq il-midja soċjali. L-eks editur u preżentatur fuq l-Istazzjon Nazzjonali Reno Buġejja għal kif irridu niftakru kif pajjiżna hemm ħafna tajjeb, iżda l-għajta għall-laqda nazzjonali ilha tinħass. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb u l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali Mario Fava semmaw l-importanza li naħdmu l-kol flimkien. Fl-eluq tal-konferenza, il-President ta' Malta għalli nsab sodisfat bl-interventi li saru. Jien irrid ngħid li wara das-sigħat kollha ta' interventi konvint u ferħan immens illi kellna dibattitu kien ċivilizzat immens, l-interventi kollha kienu rispettużi u kulħadd qal dak li kellu jgħid.